Għal darboħra l-aħwa De Giorgio li nsabu mixlija biqtil ta' Daphne Caruana Galizia ma natawx il-ħelsien mill-arrest. Dan wara l-10 ta' Lulju kienu reġgħu għamlu din it-talba. L-oġġezzjoni tal-Avukat Ġenerali għal ħelsien mill-arrest ġiet aċċettata mill-imħallef Giovanni Grixti hekk kif il-kompilazzjoni ta' Vince Muscat u l-aħwa De Giorgio waslet fl-aħħar. L-arrest tagħhom sar madwar sena u nofs ilu u huma suspettati ewlenin fi qtil ta' Caruana Galizia, qtil li seħħ fis-16 ta' Ottubru tal-2017. Żagħżugħ ittella l-qorti b'akkużi ta' moħqrija tal-annimali wara li qatel il-kelb tiegħu quddiem għajnejn il-pulizija. Mill-qorti ħareġ li r-raġel Leon Borg allegatament qabad lill-kelb minn saqajh, ollieħ u sabtu diversi drabi b'saħħa ma' komodina. Dan b'riżultat li spiċċa qatel lill-kelb. Leon Borg ġie arrestat il-ħadd u der quddiem il-Maġistrat José Demicoli. Iż-żagħżugħ ta' 22 sena ttella l-qorti mill-Ispettur Cristina D'Elia b'akkużi li ħoloq tbatija għal xejn fuq il-kelb. Irreżista l-arrest filwaqt li kien violenti, kisser mobile ta' ommu, kisser kundizzjonijiet ta' żewġ sentenzi u ma rrispettax il-kundizzjonijiet imposti mill-qorti. Jidher li l-pulizija ġew msejħa fir-residenza fejn joqgħod f'Birkirkara wara li ommu rrappurtat lil bina li qed ikun aggressiv fejn hu maħsub li kien taħt l-effett ta' droga. Żagħżugħ ġie akkużatu ttella l-qorti hekk kif żewġ tibniet qed jallegaw li kellu x'jaqsam magħhom sesswalment u li kellu materjal pornografiċi tagħhom fil-pussess tiegħu. Fil-qorti ħareġ li raġel ta' 24 sena resident il-Fgura kellu relazzjoni għal diversi snin ma' tifla ta' 14-il sena. Wara li dawn ma baqgħux flimkien u beda joħroġ ma' tifla oħra ta' 13-il sena li wkoll kienet taħt l-età. U wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. L-akkużat der quddiem il-Maġistrat José Demicoli li esprimiet il-biża' tagħha li tiġi kompromessa l-evidenza u b'hekk ordnat biex fis-seduta li jmiss jidhru tfajliet biex jixhdu. Għall-akkużat der l-avukat Franco De Bono. L-eks sindku ta' Taslima Nicolas Dimek ma nstabx ħatim mill-qorti ta' tixħim kif ukoll inġurja u teddid fuq konfront uffiċjal pubbliku. L-Avukat Ġenerali taraf fir-rikors li l-qorti terġa' tqis il-każ tal-eks sindku, iżda l-qorti tal-appell ma talbex din it-talba. Lura fl-2009 Dimek kien akkużat li approfitta ruħu mill-pożizzjoni li kien fiha biex jieħu flus żejda minn fuq kuntratt. Għal Nicolas Dimek deru l-avukati Mark Vassallo u Edward Gatt. Deċiżjoni tal-qorti tinbidel wara li jsir appell dwar allegatament tixħim fil-meters tad-daw minn Lewis Attard. Lura fl-2018 Attard kien instab ħadd li installa meter f'daru biex inaqqas l-ammont ta' użu tad-daw fl-2014. Fil-qorti kien intqal li Lewis Attard kien irranġa ma' kuġint martu ħaddiem tal-Eni Malta biex jibgħat lil ħaddiem tekniku Paul Pantalleresco biex jinstalla l-meter tad-daw l-imbabas. Attard kien wieġeb mhux ħati għal dawn l-akkużi miġjuba kontrih. Fix-xhieta Pantalleresco qal li kienu l-installa l-meters da m'għamilx dan minħabba istruzzjonijiet li nataw mill-akkużat. Il-qorti konkludiet li s-sentenza maqtuha fl-2018 ma kienx sigura u sodisfatta u b'hekk iddikjarat li r-raġel huwa innoċenti minn kull akkużi. Christopher Guestmore, il-persuna akkużata li qatlet persuna oħra li kienet tikkultiva l-kannabis, se jkun qed jintbagħat lura pajjiżu biex jgħaddi ġuri hemmhekk. Guestmore jinsab akkużat li kien qatel lil Brian Waters fl-2003 flimkien ma' John Wilson, James Raven u Otis Matthews li kollha qed iservu sentenza ta' għomor il-ħabs. Waters kien ittorturat u msawwet sal-mewt quddiem żewġ uliedu li kellhom jaraw dan il-qtil barma tan-nar ma' rashom. Dan il-qtil seħħ minħabba allegazzjonijiet li talbu l-flus mingħand il-vittma. Guestmore ilu l-aktar persuna mfittxa mill-Pulizija Ewropew minn meta sar l-omiċidju u kien ġie arrestat f'Malta wara li kien qed juża isem ieħor f'attentat li ma jinqabadx. L-imħallef Aron Buġejja ħad deċiżjoni li jintbagħat lura pajjiżu f'deċiżjoni li ħadet madwar 3 sigħat.